Mill-10 ta' Mejju se jerġgħu jiftħu ristoranti sal-5 ta' filgħaxija u jista' jerġa' jibda t-taħriġ tal-isport professjonali kollu. Dawn kienu żewġ irraxxamenti ewlenin li jistgħu jsiru mill-10 ta' Mejju u li ħabbarhom il-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Berġa ta' Kastilja l-ħadd filgħodu flimkien mad-Deputat Prim Ministru Chris Fern u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci. Fl-aħħar ġimgħat bid-deċiżjonijiet li ħadna flimkien u bis-sagrifiċċji li għamilna bħala pajjiż wieħed maqut, irnexxielna nżommu taħt kontroll in-numru ta' persuni pożittivi għal COVID-19. Aktar importanti minn hekk, inżammet f'qagħda tajba ħafna is-sitwazzjoni fl-isptarijiet tagħna, kif ukoll fit-taqsima għal kura intensiva. Fil-fatt il-Prim Ministru ħabbar li mill-10 ta' Mejju ir-ristoranti u l-snack bars jistgħu jiftħu sal-5 ta' filgħaxija, dab massimu ta' 4 persuni mal-mejda u wara l-5 dawn jistgħu jaħdmu b'service ta' takeaway. Ħabbar ukoll li jista' jerġa' jibda t-taħriġ tal-isport professjonali kollu fil-waqt li jista' jkompli l-contact sports mingħajr spettaturi. Ikomplu wkoll attivitajiet ekstrakurrikulari, il-lezzjonijiet tad-dottrina u mill-ġdid jistgħu jerġgħu jarmaw is-swieq fil-miftuħ. Mill-10 ta' Mejju wkoll se jitneħħew ir-restrizzjonijiet fuq l-ivvjaġġar bejn Malta u Għawdex. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li kif pjanat mit-26 ta' April se jerġgħu jinfetħu l-ħwienet mhux essenzjali u jingħataw is-servizzi mhux essenzjali. In-numru ta' persuni permessi fi gruppi fil-pubbliku issa jitilgħu għal 4. U fid-djar jistgħu ikunu mistiedna sa 4 households, mit-2 miż-żewġ households li huma permessi bħalissa. Se jkunu mill-ġdid permessi wkoll iż-żjarat fl-isptarijiet Mater Dei u Monte Carmeli. Il-mixja lejn in-normalità skont il-miri li fassalna għal dan il-pajjiż se tkompli b'mod gradwali. Kien hawnhekk li Dr. Robert Abela rrimarka għal l-kawtela li qed jimxi bihom dan il-Gvern fir-rilaxx ta' miżuri minkejja s-sitwazzjoni pożittiva immens li jinsab fiha pajjiżna. Tenna li dan qed isir sabiex ma jiġix perġudikat sajf ta' turiżmu u xogħol li jfisser irkupru ekonomiku għal pajjiżna. Brabta mal-għajnuna lis-sidien ta' ristoranti u l-barijiet, il-Prim Ministru sostna li l-wage supplement se jibqa' jingħata dan fil-waqt li fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed jitasmu l-vouchers b'allokazzjoni ta' 45 miljun euro sabiex ikomplu jgħinu fl-irkupru ekonomiku ta' pajjiżna. Ma ħallejna lil ħadd waħdu. Dak huwa li għamilna pajjiż tant uniku. Issa irridu nibqgħu maqudin biex fil-passi li fadal lejn żmien isbaħ flimkien bħala poplu wieħed nimxu b'saħħitna il-qudiem lejn is-suċċess li verament jixraq ilhom Malta u Għawdex.